Lana, il-kant folkloristiku Malti, melodiji tradizzjonali akkumpanjati mill-kitarra u strumenti oħrajn. Lana tipikament issir bi strofi ta' 4 versi ottonarji, bir-rima bejn it-tieni u r-raba' vers. Hemm 3 forom ta' għana. Lana tal-fatt. Għana li fiha l-għannej jirrakkonta xi ġrajja, storja tal-biża', traċedja, jew storja ta' mħabba, jew storja dwar l-epoka tat-torok. Fost l-aqwa għannejja tal-fatt nistgħu nsemmu lil Franz Baldacchino l-Budaj, Michela Bela, il-Bambinu u Pawlu Sejkel l-Annej. L-gżira nitħassara, ħlifni tlewmu ma nafux, l-iżjed nies kolti li għandhom fis-sustanza ma jikbrux. Imbagħad hemm Lana Filoli, Labor Mliża, għana li titanna bit-kaxkira u l-aktar bejtnejn. Il-kliem mhux dejjem jinftiem minħabba t-tidwir u l-ksur li jsir fil-kant. Dan Lana jitlob sforz kbir u m'għadux jitanna wisq. U fl-aħħar nett Lana spirtu pront. Il-versi jinħolqu b'mod spontanju mill-għannej waqt il-kant. Ħafna drabi jsir bejn 4 għannejja li wieħed wara l-ieħor joħolqu sensiela ta' botta u risposta. L-għannej mistenni jżomm it-temp mad-daqq u jagħti risposta minnu fih, famla ta' versi li jirrimaw u jissoktaw ma tal-għannej ta' qablu. U inti jew raġġalija għaxa ħelwa very nice. Żewġuket tifla tagħna u jiena wejja ntejn għall-brajs. Madda tal-kitarri u mamma tibla bda dolur la jippreżenta rej kallejja il-programm jieġi tajjeb żgur.
dal-programm għandu jogħġobkom u biex namnu ma nużawx karti u dal-programm il-veru tajjeb għaliex huwa Malta arti lilu waraw u l-gosta tieħdu u wara sieħ beqija tħdejja u Malta arti vera eccellenti xi preżenta ħmel rejħa lejja. Għana Fest is-sena jgħat fil-9 edizzjoni tiegħu. Huwa l-ewwel edition tiegħi bħala direttur artistiku. Ovvjament matul is-snin sar ħafna xogħol. Għana Fest beda minn festival li kien ħafna iżgħar minn dak li fil-fattu llum il-ġurnata u n-nies li ħadmu qabli ħadmu biex jippruvaw ikkabbru kemm jista' jkun il-profil tiegħu. U jiena xtaqt insegwi fuq dawk il-passi. U fil-fatt waħda mill-affarijiet li rrid nagħmel dis-sena hu illi nbiddel daqsxejn l-isem tiegħu. Għana Fest sa sena oħra kien ibbażat iżjed fuq dak li huwa l-element folk Mediterranju biex ngħidlek avolja kien hemm ċertu elementi anke minn barra mir-reġjun Mediterranju. Però xtaqt inti ħaspet daqsxejn iżjed mifrux u miftuħ. Bekk ġie renamed bħala Għana Fest Malta World Music Festival. Il-fatt li inti anki fuq search engine ikollok World Music Festival ħajkollok ħafna iżjed nies, artisti, management, kumpaniji li ħajkunu interessati biex inkludu il-festival fis-circuit tat-touring tagħhom. Dak kien wieħed mill-iskopijiet tiegħi u minn dak l-aspett naħseb illi vera rnexxejna għax minn mindu sar dan il-pass kien hemm ħafna iżjed konkurrenza u l-għażla kienet verament diffiċli għax ma tibda tirċievi ħafna iżjed proposti minn nies li qed jagħmlu ħafna xogħol tajjeb. Bħala World Music, bħala ġan nifsu li interessani ħafna u artisti illi għandhom rispett kbir lejn l-eruq mużikali tagħhom, però qed iħarsu wkoll lejn il-futur tal-mużika, tal-forma tagħhom u kif jistgħu jagħmlu il-mużika folkloristika tagħhom iżjed appealing għan-nies. World Music ifisser ukoll li għandek nies minn pajjiżi differenti li jesperimentaw bil-mużika ta' minn fejn ġejjin u jippruvaw isibu dak l-element komuni li jaqdu il-knowledge tagħhom u jiffurmaw espressjoni mużikali ġdida. Allura jista' jkollok xi ħadd li ġej mill-Iżrael qed jaħdem ma' xi ħadd li ġej mill-Finlandja pereżempju u li flimkien joħorġu aspett mużikali kemm xejn ġdid. U dal-forum li ninteressawni immens, interessawni għax jiena bħala mużiċist u bħala artist ili naħdem f'dan l-aspett għal dal-aħħar 20 sena nikkollabora ma' ħafna mużiċisti minn pajjiżi differenti. U dejjem interessani li nkun qiegħed fuq din il-pjattaforma fejn il-proċess huwa two-way, ġifieri il-kontribut tiegħi hija importanti daqs kemm l-kontribut tal-mużiċist li ġej minn kultura totalment differenti biex flimkien insibu l-inkwaġġ li huwa komuni. U din hija xi ħaġa li minn dis-sena nixtieq illi nesponija ħafna iżjed. Fil-fatt għal din is-sena ħajkollna varjetà kbira bħala kontenut mużikali u biex ngħidlek għandna daw it-tliet pilastri qed insejħilhom jiena tal-festival li huma dak li huma l-għannejja li huma biex nagħtik il-pedament tal-mużika folkloristika Maltija. Mbagħad għandna bands Maltin
illi jażlu illi il-forma mużikali tagħhom tkun ibbażata fuq il-lingwa Maltija, allura qed jesponu l-mużika u l-lingwa Maltija b'forum iżjed kontemporani. Min ċert li l-ħajja ħolma huwa trid iqum, min jaħseb li din logħba li ma jafx kemm ser iddum, min jaqlef dan programm ta' intratteniment, min jgħid mexxin fuq ħabel nistgħu naħħaw kull mument. Mbagħad għandna dawk li huma l-acts barranin illi qed iġibu dimensjoni ġdida fil-festival. U allura għandna band mill-Estonja, għandna band li għandha l-eruq tagħha f'dak li hija tribu Tuareg mis-Sahara Desert. Mbagħad għandna wkoll band oħra, Sirventis, illi l-mużika tagħhom hija bbażata fuq mużika tal-12 u 13 seklu, però huwa forma totalment ġdida. Il-band li hija bbażata fuq roots tagħhom mis-Sahara Desert, Ezza, il-mużika tagħhom hija taħlita ta' bejn dak li huma l-eruq folk ma' aspetti iżjed rock u blues biex ngħid hekk. Fil-fatt u fil-waqt li l-band mill-Estonja Thread Attack, il-mużika tagħhom hija verament interessanti għax ġejjin minn knowledge base qawwi ta' dak li huwa il-mużika folk tagħhom. Fil-fatt jużaw ħafna kant antik, irrekordjati minn mixjuħ biex ngħid hekk. Però huma mbagħad jużaw il-vuċi ta' dawn ix-xjuħ biex ngħid hekk anzjani u jiġi espost on stage fuq il-PA, però jdoqqu magħhom dil-mużika verament vibrant u enerġetika ħafna. L-interessanti wkollu li Najad Band Maltija illi l-ispirazzjoni ewlenija tagħhom hija l-mużika Indjana, il-band Kushin. U interessanti għax xi ħadd li għandu li huwa rooted fil-Mediterran bħal Malta li ħares lejn post daqshekk imbiegħed bħal mill-Indja bħala sors ewlenija tal-espressjoni artistika tagħhom. Però mbagħad ovvjament rrid inħares lejn pereżempju l-band Kazinska illi jużaw l-element folkloristiku ta' Banet Maltin u jħaltu l-istil ska u pop miegħu li meta taqgħodhom flimkien dan it-texture mużikali huwa tal-Banet ma' dak li huwa ska vera jaħdem ħafna. U koll, mbagħad hemm band Maltija mistura li jogħġbuni immens illi għandhom forma vera intelligenti ta' kif jiktbu l-lirika tagħhom u jitrattaw ħafna aspetti soċjali tal-lum il-ġurnata u jindirizzaw b'ċertu mod witty ħafna li kważi tittoqgħod attent ħafna għall-lirika tagħhom. Il-lirika mhix qiegħda hemmhekk tant biex timla l-ħin tagħha biss jew jitkellmu fuq affarijiet li forsi jistgħu jkunu daqsxejn trivjali, però hemm ċertu messaġġ qawwi fil-kontenut tagħhom. Min jgħod kull dub li jagħmel ħalli qerru jħossu pur, min jibża u jgħix tajjeb ħall-ġenna jirbaħ żgur, min ġemma l-indulġenzi jista' jmur jaqbeż il-kju, min stenna l-ġudizzju se jkun ċar bħal sema blu. Ħaġa oħra rid nagħmel ovvjament illi lin-nies li ħajġu għal Ana Fest Motor Music Festival ma ntihomx għażla li l-aħjar ġurnata. Jiena nixtieqhom jiġu għat 3 ijiem għax fi 3 ijiem ħajaraw xi ħaġa totalment differenti mill-ġurnata ta' qabel. Allura u peress li l-prezz huwa vera attractive biex in-nies ikunu jiġu, nixtieq li nara ħafna nies li jiġu kemm il-ġimgħa, kemm is-Sibt u kemm il-Ħadd bejn l-10 u 12 ta' Ġunju dejjem l-Argotti bħalma sar snin l-oħra il-Furjana. U il-programm dejjem jibda l-ħabta ta' 6:30 mill-għannejja tagħna u jispiċċa dejjem għall-ħabta ta' 11.
Jina Antoni Kurmi, iktar magħruf bħala Tony. Il-vjaġġ mużikali tiegħi imur lura fil-1985 mal-grupp Passion Blade fix-xena rock, lead guitarist tal-band. Band Blade kiseb suċċess mhux ħażin, sifirna barra, rekordjajna album, daqqejna live fi Franza, ħadna Malta Music Awards, eccetera, insomma. Wara ħafna snin kelli esperjenza fej bdejt inħoss li hemm bżonn tibdila f'ħajti globali, ġifieri bdiet mod spiritwali ħanajtek. U bdejt nisma' ħafna chill out li huwa ovvjament stil totalment differenti u għall-ewwel żammejt kollox fil-kwiet ma tilħadx qed nagħmel. U bdejt nisma' ħafna stili differenti u l-iktar stil li beda dejjem jiġbidni leh kien l-istil Indjan. Ġifieri f'dak l-istil ovvjament wieħed minn l-iktar strumenti prinċipali huwa s-sitar. L-iktar stil li baqa waħħal miegħi kien l-Indian Classical Music u mbagħad ovvjament jiena li bnieħ fi fusion. U bdejna l-proġett Cushion basically, l-ewwel bid-didgeridoo u bil-percussion. Imma darba minnhom kellna rehearsal fej ġibt is-sitar miegħi jiena u għamilna xi kwarta u dak l-istil, waqafna u m'għadnax kelma. U mbagħad jiena hawn ħarisna xulxin u għadna speċi ta' isma' inti tħoss bħalma tinħossin li iva ta' kelli l-percussion set warajja għatlu Noel ħanżarmawh issa għax minna issa l-qoddim dan hu l-istil. U mbagħad bdejna nżidu il-membri bil-mod, eventwalment ġejna fil-line-up tal-lum issa qed nagħmlu tipikament Indian Fusion li huwa taħlita biex wieħed forsi ma jafx ta' stil tipikament Indjan imma daqsxejn westernizjat, tifhem ħafna stili differenti, fusion huwa sabiħ għax fil-fusion tista' tagħmel li trid bażikament. Illum il-line-up ta' Cushion huwa Noel Sherry fuq il-lat elettroniku ta' keyboards u ħsejjes ambjentali, jiena fuq is-sitar, għanna l-Alexejn Grek fuq il-drums u percussion, għanna l-Dwayne Kassar fuq il-bass u l-Rajni Kabban li hija mill-Lebanon fuq il-voice. Is-sitar hija magħmula minn Indian Tanwood, simili ta' kowba biex niftehmu. Fiha ħafna lavur ta' njam huwa oġġett handmade totalment, minn ġewwa huwa hollow, void, fih ħafna skulturi u tpinġijiet fuq il-frets huma tar-ram. Propjament fil-verità il-classical sitar fiha 5 frets inqas minn tiegħi għax tiegħi dal-modell partikolari kien maħdum fuq stil totalment klassiku, però mbagħad jiena peress li naf l-istruttura tiegħu libtu totalment kromatiku, ġifieri fih in-noti kollha għaliex għax fil-stil tagħna minn issa noqgħod mhux se jkolli ħin noqgħod inċaqlaq il-frets biex inġib ċertu noti anki minħabba il-downtime fuq l-istage u x'ma nafx jiena insomma. Fih 20 korda, 7 minnhom huma l-kordi tan-naħa ta' fuq u 13 huma l-kordi resonanti. Il-kordi resonanti bażikament
il-biċċa kbira ħaj jirreżonejtjaw waħedhom jew ikun hemm momenti fej indoqqa posta jiena min-naħa tiegħi. Fuq is-seba' ta' quddiem prinċipalment il-plejer ħaj jiffoka fuq 4 kordi fej tagħmel il-melodiji u 2 fejn iżomm ir-ritmu. Is-sabiħ tas-sitar huwa l-ħoss tiegħu, il-ħoss reżonanti jindaq fuq key waħda illi normalment hija jew C, jew C sharp, jew D, forsi D sharp u C sharp hija għal kultura indjana u ta' madwara hija nota sakra. Kuxin li għamilna fjuzjajna għadna fl-imkien il-ħoss ta' Eastern Sound ta' sitar ma' strumenti li nafu bihom bħal bass guitar u keyboards u drums. Il-vuċi fil-fatti ta' Kuxin huwa element etniku ieħor għax Rainy għanda fid-dem tagħha l-istil Eastern, qed tifhem, allura jiena u Rainy qed nagħmlu ħafna xogħol minn dak. Bażikament li nagħmlu hija domanda li ħafna nies isaqsuna speċi ta' minn fejn kif toħolqu is-sound ta' Kuxin. Jiena u sħabi nisimgħu ħafna mużika indjana u etnika, plus il-background kollu li kellna għax dina hija importanti. Per eżempju, il-keyboardista ġej minn stil klassiku ħafna. Jiena ġej minn stil rock, Alexei, drummer, beda bil-Beatles u llum il-ġurnata fissat fuq mużika elettronika u koll, parti għax huwa DJ. Renni hija spiritu miġbut ħafna lejn l-Eastern. Issa li jiġri nintaqgħu ġew xi kultant diska letteralment taqa' waħedha hawn ġew. U xi kultant speċi ta' naħdmu flimkien u naraw isma' għandi din l-idea, hija tajjeb għax ma nagħmlux hekk u għax ma ndaħlux dil-biċċa. U mbagħad jgħaddi mill-filtri kollha tagħna ngħidu isma' hekk ġiet tajba, din nistgħu nżidu hekk, din ma mmissuhiex inħalluha kif inhi u hekk jinħoloq is-sound ta' Kuxin. Mela mill-lemin tiegħi Franz, Johnny u Franz u warahom Anġlu. Ħanġel li tkun ftit. Anġlu ħanibda bik. Li mu l-aħjar Għana li ġej miż-Żejtun? U għax s-sirġa tal-għannejja, għax kienu ħafna għannejja u għakku u għataw, imma kullħattu tajjeb għal das-settur, tifhem. Anġlu, x'inhi għalfejn hija speċjali għalik l-Għana? Għax kont dilettant meta kont żgħira, kont nisma' fuq il-każezz qabel u kont imur nisma' fil-ħwienet. U mindu l-aħħar 5 snin law, interessani li nibda nieħu sehem nagħni u hekk. Hija diffiċli biex tagħni? Tittamel ħafna xogħol u studju għaliha? Lew spontanju jkun, imma eżempju titteleb daqsxejn il-mistrija x'għall-bidu tifhem tkun għadek tibda hekk. U biex tqabbel u jkunu ħfief f'moħħok, tagħmel xi eżerċizzji. Le dak il-ħin hekk tax imbagħad taqbad suġġett ma sieħbek hekk jew jibdijulek u jew inti u tibqa' sejjer sa dawk it-3 kwarti aħna jew nagħmlu sija ġieli jew 3 kwarti għana nkunu 2 u 2 4. Okay, Johnny qed jgħidli. Tkun ġavili kun. Arja ma nagħniex All right. Okay.
ġofik ukoll Bil-fors, jekk ma tkunx ġofik l-għana ma tistax, għajdika xi ħaġa li tirrispondi li sieħbek, għax tifhem fl-aħħar ta' berqa, dak ta' tgħidġu moħħok, ma tistax jifhimni, jekk ma tkunx għal hemmhekk ma tannix. Ok, l-aħħar mistoqsija, Franz, il-botta u risposta. Dak li jkun, hekk kun ilu jaħmi xi ħaġa ġo fih, tużaw l-opportunità biex tajdilu l-ħaddieħor hekk ikollok xi kelma. Ħaddieħor forsi, però jien ma nużaj żgur. Inti le. Ma nafx inżomm. Ma nafx inżomm. U inti, Anġlu, tuża l-opportunità jekk ikollok tajdilu lil. Ma eżempju b'xajta, jek tax kif jgħadu mill-fom mill-barra. Ħalli nżommu l-għana nadifa xu parti mill-kultura tifhem u dal-affarijiet. Prosit. Anġlu, grazzi ħafna. Grazzi ħafna lil Franz, il-Johnny u lil Franz hawnhekk u nħallikom tagħmlu l-aħħar biċċa. Jekk dan il-programmi segwu, skur iżomkom ferħanin. U isma' minni xieħbi Anġlu, ngħidlek l-għandek raġun kbir. Isma' minni xi qiegħed ngħidlek, għax ngħid tajx la dan. U mek dan il-programmi